Ta' kuljum niltaqgħu ma' ħafna u ħafna nies differenti mal-ġurnata tagħna. U fost dawn in-nies hemm il-persuni b'diżabilità. Issa aħna nagħmlu ċerti affarijiet minalina li nkunu qed nagħmlu l-affarijiet b'mod tajjeb, iżda fil-fatt ċerti affarijiet li aħna nagħmlu ta' spiss ikunu qed idejqu lill-persuni b'diżabilità. Kullum ħa naraw uħud minnhom. L-ewwel waħda. Meta tara lil xi ħadd fit-triq. Meta tara lil persuna b'diżabilità għaddejja fit-triq jew kellha tkun fejn tkun f'xi post, m'għandekx għalfejn tħares jew tiċċassa lej din il-persuna. Ikun min ikun, meta tħares u tiċċassa lejh, iġġelu iħossu skomdu fis-sitwazzjoni li jkun qiegħed fiha dak il-ħin. Għalhekk inkunu ftit iktar konxi. Meta tiġi biex tgħin lil xi ħadd huwa tajjeb illi fis-soċjetà li qegħdin fiha kemm jista' jkun ngħinu l-dak li jkun inkluż il-persuni b'diżabilità. Iżda bl-għajnuna li aħna noffru ma rridux inġelu lil dak li jkun tkun persuna b'diżabilità illi mhi kapaċi tagħmel xejn. Il-persuni b'diżabilità jagħmlu ħafna mill-affarijiet b'mod differenti. Meta niġu biex inkellmu lil xi ħadd. Meta niġu biex inkellmu lil xi persuna b'disabilità, xi kultant nippruvaw noqogħdu ħafna attenti iżda li jiġrilna li nibdew nagħmlu pudina wara pudina. U iktar ma nippruvaw noqogħdu attenti u nagħmlu l-affarijiet tajbin, iktar l-affarijiet jibdew jiġuna kontra. It-ton. Persuna b'disabilità, speċjalment jekk hi persuna adulta, mhijiex tarbija, għalhekk m'għandekx għalfejn tuża dan it-ton. Krej, għaw xbejn, kif inti orajt sabi, eh? Kemm hawn sabiħ hawnhekk coach, eh? Aj, ma kemm ħelu dak il-wiċ. U qed taħdem smajt ukoll, u qed taħdem, kif sejjer tajjeb? Lil min tkellem. Jekk persuna b'diżabilità hemm xi ħadd magħha u ħadd iddiskuti xi ħaġa li tirrigwarda lill-persuna b'diżabilità, huwa importanti li tkellem lill-persuna diretta u mhux tirreferi għal persuna l-oħra. Ej, alright, alright. Ħaġġi bo, sibt il-parti. Tista' saqsi lejlu, le? Le, Rodni, mhux ħajdiqni. Jien ġej waħdi bil-karozza tiegħi. X'termini nużaw? Ejja ninsew għall-mument illi qataw persuni li jużaw il-kliem handikappati, inkapaċitati u immankati u naħsbu li kulħadd huwa aġġornat mad-dinja tal-lum il-ġurnata. Meta qed tkellem persuna b'diżabilità, kun relax għax xi kultant iktar ma tipprova tuża l-kliem it-tajjeb iktar tibda tħawwad. Ora naqa ejja naqra mela dettara tajba għalikom jew, eh? Bil-kemm mhix ħażin għalina n-nies normali. Issa mhux biżjed għandkom problemi intom fil-ħajja, eh? Intom mhux bħalna n-nies normali. Normali. Minu normali fid-dinja tal-lum? Mistoqsija li jien m'għandix tweġiba liha. L-aġġettivi. Persuni b'diżabilità m'għandekx għalfejn toqgħod tuża aġġettivi varji biex tiddeskrivi ċerti affarijiet li jenfasizzaw id-diffikultajiet li dawn jgħaddu minnhom f'ħajjithom. Dak le. Jew dak le. Miskin. Ħassarhom jaħ ngħidlek. Kull ħaġa li tagħmel kollox bis-sforz. Sforz doppju, doppju msiek. Ara, naqa. Kemm ibatu. Tkun wisq protettiv. Persuni b'diżabilità għandhom l-istess bżonnijiet, ħtiġijiet u xewqat bħal kulħadd. Għalhekk ma tistax tkun wisq protettiv u tellef lil dawn in-nies milli jgħixu ħajja bħal l-oħrajn. Ħanajdlek vera komdu hawnhekk għax sakemm it-tfal ikunu għat-terapi aħna fil-viċin noqogħdu ngħidlu kelma xejn kemm nistennew. Tajjeb ħafna. Wow, imna li tinġibu hawn iż-żgħir tiegħi ta' taf kemm qed immur tajjeb u vera qed immur tajjeb kemm qed inġibu. Mela bħal tiegħi, aw mhux biċ-xajta bit-terapi tiex kemm sejra l-qudiem hekk anke l-ġieħ li kienu kollha aqqas għadha tħossu daqstant. Mela, mela, anke biex li pereżempju tiegħi kun ħibbol beqgħda ġol wiċċer hu. U issa qatta x'għamilli qed jivvintali li jmur li paċi fil. Ara naqrajn. U wefem. Kemm għandu żmien tiegħek? 23. Issa dak 23 li għandu ma dak postu paċi fil.
Esma, ma 23 naħseb u għazmin li mor paċe, fil? Uwajja, dan, postu d-dan me mammu, emmek sejf. Dawn huma ftit situazzjonijiet illi ġelu lill-persuni b'diżabilità ma jħossuhomx normali. Allura issa li taf, kun normali.